Għadd ta' indikaturi juru ħtieġa kbira l-politika dwar trobbija pożittiva f'Malta u Għawdex. Stħarriġ li sar fost 40 pajjiż Ewropew fl-2009 wera li tfal Maltin ta' bejn il-11 u l-15 sena huma fis-37 post dwar kemm isibuha faċli jiftħu qalbhom ma' ommhom. Il-Gvern jida l-ewwel politika dwar it-trobbija pożittiva l-konsultazzjoni pubblika bilan li jintlaħaq bilanċ bejn xogħol u familja permezz ta' miżuri speċifiċi. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li pass essenzjali fid-direzzjoni tajba tkun il-koordinazzjoni bejn id-diversi ministeri biex il-ħtiġijiet tal-familji jiġu ta' bilħaq indirizzati. Infatti l-politika tenfasizza l-ħtieġa ta' task force immexxija mill-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali li tkun tinkludi persuni minn dipartimenti oħra tal-Gvern, b'mod partikolari tas-saħħa, l-edukazzjoni u l-ġustizzja. Il-Ministru Michael Farrugia saħaq dwar l-importanza li s-servizzi u l-għajnuna jingħataw lil minnu fil-bżonn minnu fih, mingħajr il-bżonn li l-familja tasal fi stat gravitant li jkollha bżonn tiġi riferuta. Il-kuntest Malti qiegħed jinbidel. L-abbozz jaraf li bejn 2001 u s-sena li għaddiet kien hemm żieda ta' 24,000 mara fil-post tax-xogħol. Xejra li mistennija tiżdied kif mistenni jibqa' popolari s-servizz ta' child care u li t-tfal joqdu maqraba sakemm il-ġenituri jaħdmu. Fost il-proposti mresqa fil-politika dwar trobbija pożittiva hemm inizjattivi fih dan is-settur tas-saħħa saħansitra b'taħriġ u tarif qabel it-twelid. L-iskejjel għandhom jaraw li jipprovdu servizz kemm għall-għalliema kif ukoll għall-ġenituri. Il-qorti tal-familja għandha toffri appoġġi kbar lit-tfal u l-familji tagħhom. Mezzi tax-xandir għandhom iwasslu messaġġi pożittivi dwar it-trobbija, filwaqt li l-programmi mfassla għandhom iqisu r-relazzjoni bejn il-ġenituri u mhux biss bejn tfal u ġenituri. Il-pubbliku u entitajiet interessati li jixtiequ jieħdu sehem fil-proċess ta' konsultazzjoni jistgħu jibagħtu email fuq positiveparentingpolicy@gov.mt qabel 8 Diċembru.